Dan il-benefiċċju li se jingħata għall-ewwel darba fit-tmiem din il-ġimgħa li ġej se jkunu eliġibbli għalih dawk iż-żgħażagħ li għandhom bejn 16 u l-20 sena li jkomplu jistudjaw wara l-iskola obbligatorja kif imħabbar fil-budget għal din is-sena oriġinarjament kellhom jibbenefikaw dawk il-ġenituri b'żgħażagħ ta' bejn is-16 u 19 il-sena li jkunu jistudjaw u allura jieħdu ħlas sa 500 euro kull sena sa massimu ta' 3 snin. Iżda din il-miżura twesset u ġew ikkunsidrati s-sitwazzjonijiet ta' studenti li jew ikunu repetaw sena fis-sekondarja jew ikunu ħadu gap year inkella minħabba s-sitwazzjonijiet ta' mard jew ċirkostanzi oħrajn u allura jibdew l-istudji post-sekondarji tagħhom aktar tard. Fil-fatt, il-kriterji twessu biex kull min meta tkun bdiet is-sena skolastika u ma jkunx għalaq l-20 sena jibbenefika wkoll. Dwar dan huwa nitkellem mas-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu. U allura ħassejna li għandna nkunu aktar flessibbli u hekk issa wessajnija li bejn l-età ta' 16 u l-età ta' 20 meta persuna ikun beda s-sena skolastika ikun intitolat għal benefiċċju wkoll. U issa jidħol ukoll għal ħlas ta' 3 pagamenti ta' 500 fuq 3 snin. Ġie spjegat kif minn dan il-benefiċċju se jgawdu dawk l-istudenti li qed jistudjaw f'korsijiet full-time jew ikkunsidrati full-time. Dan il-benefiċċju se jingħata b'mod awtomatiku u m'hemmx test tal-mezzi u ma biss dawk l-istudenti li attendu fi skejjel tal-privat li jridu japplikaw fuq sit elettroniku tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali.